Minkejja ċ-ċokon tal-Gżejjer tagħna, xorta għandna bosta karatteristiċi ġeografiċi interessanti, fosthom il-Widien. Tkellimna ma' Salafia, riċerkatur li tul is-snin ġabar madwar 1000 isem ta' wied. Il-kelma Widien aħna nifhmu biha l-postijiet fejn meta tagħmel ix-xita f'Malta u Għawdex jgħaddi ħafna ilma. Ġifieri huma postijiet fejn huma forma ta' littra U jew littra V bl-Ingliż illi jiffurmaw qisu għal żmien qasir ħafna meta f'Malta jiffurmaw xmajjar żgħar. Ir-riċerka bdiet fl-interess tiegħi li ndur postijiet f'Malta u niftakar l-ewwel ħaġa li kont għamilt xi 8 snin ilu minn fuq il-website tal-MEPA dak iż-żmien kont ġbart l-ismijiet tal-Widien kemm ta' Malta u kemm ta' Għawdex. U mbagħad żidt bqajt nfittex iktar sorsi u sakemm illum prattikament qiegħed għandi f'idejja ftit inqas minn 1000 isem ta' wied tal-Gżejjer Maltin. Bħala ismijiet ta' Widien nista' naqsmuhom fi 3 kategoriji. L-ewwel kategorija huma dawk il-Widien li għandhom isem ta' persuna illi jew għandu xi għelieqi jew il-wied huwa tiegħu. Pereżempju nista' nsemmi Wied Filip, pereżempju Wied Anġlu, il-wied ta' Kili lejn Baħar iċ-Ċaħ. Dawk huma l-ewwel kategorija. It-tieni kategorija huma ismijiet ta' Widien deskrittivi, bħala eżempju ħanati ismijiet ta' Widien fejn fihom ħafna tipi ta' siġar differenti, il-wied tal-ħarrub, il-wied tar-rummien, wied il-ballut lejn San Ġiljan, illum nafu bħala wied il-balluta, u t-tielet kategorija huma l-ismijiet tal-Widien fejn l-isem ġej mill-post minn fejn jgħaddi l-wied, bħal il-wied tal-Imsida, il-wied ta' Ħallija, il-wied ta' Ħalbalzan, dak it-tip. L-ismijiet tal-Widien huma interessanti għax jirriflettu prattikament il-lingwa Maltija. Hemm ismijiet ta' Widien illi huma għandhom l-isem ta' xi persuna li huwa ta' nisel Arbi. Pereżempju nista' nsemmilek żewġ Widien li l-isem tagħhom huwa 100% isem Arbi. Wied Randan lejn il-Manikata, li Randan huwa isem Arbi li iktar nafu fid-dinja Arbija bħala Ramadan, u wied Omor li f'Malta nsibuh mill-inqas f'żewġ postijiet jekk mhux fi 3. Mbagħad hemm ċertu ismijiet ta' Widien illi ġejjin għandhom xeħta ta' l-isqalli jew tal-lingwa Katalana. Pereżempju il-wied Ġarnaw, wied Ġarnaw, mir-riċerka tiegħi sibt li huwa wied Ġnien Arnaw, li Arnaw huwa isem Katalan, Arnold bl-Ingliż. Hemm ismijiet ta' Widien li huma interessanti, strambi, pereżempju nista' nsemmilek każ lejn in-naħa tal-Baħrija hemm wied jgħidulu wied Osforija. Osforija huwa isem stramb, però illum nafu kważi b'ċertezza li wied Osforija ġej mill-isem wied Għajn Sfurija. U l-kelma Sfurija probabbilment huwa isem Arbi li huwa forsi id-diminuttiv tal-isem Arbi Zafira jew Safira. Hemm ċertu widien illi għandhom isem marbut ma' leġġenda, pereżempju l-wied tal-Isperanza, hawnhekk viċin il-Mosta, illi kien hemm il-Knisja li għandha l-leġġenda tal-Isperanza illi tat l-isem tal-wied, għax fih innifsu il-wied tal-Isperanza, il-wied tat-tama ma jagħmilx sens, imma huwa msemmi wkoll għall-kappella. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.